Fil-ġranet ta' qabel il-ġimgħa mqazza f'pajjiżna jsiru ħafna avvenimenti li permezz tagħhom il-poplu Malti Wawċi jidħol fih innifsu u jirrifletti iktar fuq ħajtu. Fost dawn għall-ewwel darba saret il-purċissjoni ta' tfal tal-ġimgħa l-kbira b'5 vari fil-ġonna pubbliċi ta' Sant'Anton. Purċissjoni li saret il-ħadd war nofsinhar u kienet organizzata mill-parroċċa San George Martri ta' Ħalqormi taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka. Is-sena l-oħra bdejna b'żewġ vari partikolari li huma d-Doluri u Redentur. Issa wara s-suċċess li kellna s-sena l-oħra ddeċidejna li dis-sena nżidu 3 vari oħra li huma l-vara l-kbira, l-Ort u Lecce Omo. Żidna wkoll ir-reffija. Għal din il-purċissjoni ħadu semma l-180 tifel u tifla, inkluż ir-reffija, dawk li rappreżentaw karattri mill-Bibja u Scouts. Fid-dawl li sas-sena l-oħra din il-purċissjoni kienet issir f'Ħalqormi biss, hekk kif żdied impenn ieħor kien hemm bżonn ta' iktar xogħol. Dwar dan tkellem is-Sagristan Adrian Vella. Però magħha jinkludu ħafna xogħol ta' emblemi u ħjata illi għal dan ħaħsieb Neville Attard li kkoordina l-ħajjata u kollox da kollha li jieħdu ħsieb dawn l-affarijiet. Plus hekk ukoll din is-sena peress li żidna li nagħmluha fil-palazz ukoll. Kanna ħafna affarijiet loġistiċi biex nirranġaw naqra minn fejn se ngħaddu, eċetera, eċetera. L-istess purċissjoni se ssir fit-toroq ta' Ħalqormi nhar is-Sibt 8 ta' April wara nofsinhar.